9 persuni oħra fiequ mill-coronavirus f'pajjiżna, bit-total ta' nies infejqa minn dan il-virus tela għal 485. Dawn id-dettalji ħabrithom is-Supretendent tas-Saħħa Pubblika l-Professur Charmaine Gauci. Fl-aħħar sigħat saru ftit aktar minn 800 test, b'każ wieħed biss irriżulta fil-pożittiv għal COVID-19. Preżentament pajjiżna għandu 120 każ attiv. Ħadd mill-persuni infettati mu qed jingħata l-kura fit-taqsima tal-kura intensiva. Il-Professur Gauci qalet li f'xarejn mindu feċ l-ewwel każ f'pajjiżna, l-awtoritajiet tas-saħħa wettqu 61,615 test. Hija deret sodisfatta bil-kooperazzjoni tal-pubbliku hekk kif reġgħu fetħu l-ħwienet ta' żbuħija u r-ristoranti. L-importanti li inti timxi ma' dawn il-miżuri fejn aħna daħħalna l-miżuri jekk persuni jimxu magħhom inti tkun qiegħed safe li inti tmur tiekol ġa restorant. L-importanti jew inkella entitajiet oħrajn. L-importanti li l-miżuri jkunu qegħdin jiġu segwiti. Il-Professur Charmaine Gauci qalet li jekk is-sitwazzjoni tibqa' kif inhi huwa fil-pjan tal-awtoritajiet tas-saħħa li jiġu rilaxxati aktar miżuri. U la darba aħna nibqgħu għaddejjin f'din is-sitwazzjoni fejn in-nies ikunu qegħdin isegwu hemmhekk propju huwa dik tagħna li aħna nibqgħu għaddejjin propju li kemm jista' jkun nibqgħu naddattaw dan in-normal ġdid li aħna qegħdin nimxu fih. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.